Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familji Kamilleri. Ħuti il-mulej qed joqrob. Aħna mħejjija għall-laqgħa tagħna miegħu. U biex anke din il-laqgħa li ħasseħ issa f'dawn il-momenti f'din l-Ewkaristija tkun laqgħa denja ta' dak li ġej iżurna, ejjew ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijetna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int ħarist lejn il-bniedem imwaqqa fil-jasar tal-mewt u woġbok tifdieħ bil-miġja ta' ibnek il-waħdieni. Għatina nitolbuk li kif bl-umilta kollha nistqarru li huwa sar bniedem bħalna, hekk ukoll nissieħbu miegħu il-feddej tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ir-rat ta' ħajr Anna għat-twelid ta' Samwel. Qari mill-ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna talet il-bina Samwel magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, efa tqiq u żaq imbit, u marret bitfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu t-tifel quddiem Eli u qaltlu: nitolbok, Sidi, daqskemm inti ħaj, Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lill-mulej. Għal dan it-tifel kont labt, bil-mulej laqgħat talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jien se nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu. U kemm idum ħaj ikun tal-mulej. U qimu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu ferħet qalbi bil-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej, intrafet rasi fil-mulej, iddiħaq fommi bl-edewwa tiegħi, għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek flimkien. Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila, l-imxebbejn bil-ħobb sinkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbilet il-mara b'ħafna tfal flimkien. Il-mulej jibat il-mewt jagħti l-ħajja, iniżżel fl-imwiet u jtella. Il-mulej jifaqqar u jagħti l-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqiegħdhom mal-gbarat biex jirtu tron ta' ġieħ. Ferħet qalbi fil-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Halleluja, halleluja, halleluja. O Sultan ġaġnus, ġebla tax-xewka tal-Knisja, ejja u salva l-bniedem li jien tamilt mit-trab. Halleluja, halleluja, halleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont Luqa. F'dak iż-żmien Marija qalet:
Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisa li sejjaħ li ħienija għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar Qaddis hu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil min hu bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Inkomplu eżjes nirriflettu f'din in-novena tal-miliet. U inkomplu il-Knisja tkompli tpoġġi quddiem għajnejna dejjem il-figura ta' ċkejkna tal-mulej. Xeħed ħarstu fuq ix-xejn tiegħi. Għax il-mulej eżjes jarawh biss l-umli. Il-mulej jaħdem biss f'min iħallih, f'min jiċċekken qudiemu. Ruħi tfaħħar lill-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Diġà hawnhekk l-ewwel sentenza turina Marija fejn issejp il-ferħ tagħha. Marija ma tiftaħarx għax qiegħda ġġorr f'ġufa li benta Alla. Aqqas bih issemmih, aqqas biss tissemma. Innutawa, Imma xtejt il-ferħ tiegħi hu għax naf li Alla hu Salvatur tiegħi. Li Alla huwa dak li jagħti is-salvazzjoni, dak li jsalva lil kull bniedem, dak li jerfa lil bniedem. U tkompli infatti u tgħid għax hu xeħed għajnejh fuq ix-xejn tiegħi. Jien mina xejn, imma Alla li hu imħabba għandu ħarstu fuqi. Min issa l-qoddim kull nisa li sejjaħ li ħinja tgħiduli hawnhekk qiegħda tiftaħar għax issa qed tgħid min issa ħankun persuna importanti. Dan il-versett eżjes llum l-istudjużi kollha jaqblu li aktarx ġie miżjud mill-ewwel insara li jarfu bħalma għarfet Eliżabetta dak li wettaq magħha l-mulej. Millum il-qudiem kull nisa li sejjaħ li ħienja imma qarawha wkoll u tkompli għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Mhux għax jien għamilt xi ħaġa, mhux għax jien għamilt ħwejjeġ kbar. Dan ħankomplu narawha anke fil-lejl tal-miliet. Huwa l-umli, huma l-anawim. Infatti l-istudjużi wkoll tal-Marjoloġija l-koll jaqblu li Marija hija parti minn dawn il-persuni l-anawim min huma. Kienu dawk il-persuni li jistennew is-salvazzjoni ta' Alla.
li kienu dejjem kontinwament konxi li dak kollu li għandhom u ġej minant Alla, li kienu kontinwament ċerti li huwa l-imħabba Alla li tmexxihom għax huma nies midimba, huma nies li għandhom bżonn il-ħniena ta' Alla. Anke Marija, avolja jem nisla mingħajr dnub, Marija l-ħarsa tagħha kienet dejjem fuq Alla għax hija umli. Tantu hekk dan il-versett kull nisa li sejjaħ leħinja, il-Knisja tieħu dan l-innu ta' Marija u tagħmlu tagħha. Infatti, fit-talb li tgħid il-Knisja tal-Lvant ikantaw dan l-innu mas-salmi ta' filgħodu. Il-Knisja tagħna aħna l-Occident inkantaw dan l-innu kuljum mas-salmi ta' filgħaxija, l-għasar. U x'qed jiġri b'hekk? Li minn tluħ ix-xemx sa nżula dawk li jemnu fil-ħniena ta' Alla dlumli ifaħru lill-Alla għax huma konxi li ħwejjeġ kbar qed jagħmel magħhom. Ejjew nitolbu għal Marija hekk biex lilna wkoll iddaħħalna f'dan il-grupp tal-anawim tal-foqra taċ-ċkejknin tal-mulej. Ħalli aħna f'dan il-miliet inkunu tassew nistgħu narfu il-kobor tal-imħabba ta' Alla, ta' dak Alla li jagħtina l-ikbar rigali mhux aħna nagħtuhom fil-miliet. Min hemm ġejja li aħna nagħmlu r-rigali tal-miliet għaliex dakinhar fil-miliet il-bniedem irċieva l-ikbar rigal li ben ta' Alla. Jew nitolbuha hekk il-Marija biex narfu napprezzaw dan ir-rigal ta' Alla u bħala nożżuh fil-qalb tagħna biex hekk ukoll l-kelmiet li jedna dolodu fis-salm ikun kliem ta' veru u mhux sempliċement paroli jew gidba. Jalla fil-miliet, il-kol kemm aħna nkunu nistgħu nistqarru bħal Marija u ngħidu ferħet qalbi bil-mulej. Il-Verġni Mbierka Turina Mulej li jinti ġej iżżurna, ġej iżżur lill-fqajrin tiegħek, lil dawk li jixtiequk, lil dawk li qegħdin jistennewk. U għalhekk fil-waqt li tilqa' t-talbiet tagħna ejjew nitolbu lil Mulej u ngħidulu żur lill-poplu tiegħek Mulej, żur lill-poplu tiegħek Mulej. Nitolbu sabiex il-Knisja taqdi il-missjoni tagħha fost il-foqra ta' żminijietna mingħajr biża' mis-setana u bla kompromessi għal min irid ifixkel il-għażla nisranija tal-foqra. Nitolbu biex inti tinżel mit-tron tas-sema u ddawwa lill-politiċi tagħna ħalli jaħkmu bl-imħabba u mhux bit-terrur u bl-inġustizzja fuq il-popli, ħalli jekk is-saltan is-sliem tiegħek fost kulħadd. Nitolbu biex bħal Marija Mulej aħna wkoll nitalgħu nfaħruk bl-innu ta' tifħir li hija għannitlek. Għamel li aħna nkunu dejjem konxi u ċerti bil-ħarsa tiegħek ta' mħabba fuqna. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż kompli jint Mulej ixħet dik il-ħarsa ta' mħabba fuq il-familji tagħna, fuq il-morda tagħna, fuq dawk li jduru bihom, fuq l-emigranti tagħna. Hekk min jaf kemm jixtiequ li f'dawn iż-żminijiet hekk tal-miliet ikunu maqudejn hawn magħna.
jew aħna jitolbu fuqhom kull barka minn Alla mis-sema minn dan is-santwarju għażiż. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tilqa' dawn it-talbiet tagħna u bl-interċessjoni ta' Umna Marija urina l-kobor ta' imħabtek fit-texejja għax aħna nixtiequk u rriduk fostna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tal-ħajja. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Qalbna qawwija fit-tjubitek mulej nersqu bl-offerti tagħna lejn l-artal imqaddes. Saffina bil-grazzja tiegħek biex nitnatfu bil-qawwa tal-istess misteri li bihom qegħdin naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġni nislitu u stennietu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u urjieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżerġ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj l-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla għal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr, għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex is-saltna ta' Alla li hija saltna ta' paċi, saltna fejn tirrenja il-maħfra, nitolbu tiġi fostna biex aħna wkoll naslu biex nuru mħabbitna lill-oħrajn u naħfru lil xulxin u għalhekk ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, naħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex f'tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarex lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Għamilu mulej li aħna niksbu il-qawwa tas-sagrament li bih tqarbilna biex meta jasal is-Salvatur tagħna jistħoqilna mmorru nirqgħuh b'mejlel xierqa u nilqgħu ilena ta' dejjem bi Kristu Sjedna. Hekk għadna kif tlabna u dnielu li aħna nkunu nistgħu immorru nilqgħuh b'mejjel xierqa. Infakkarkom f'dik is-siġra li hemm hemmhekk fuq il-ġenb tal-artal biex tpoġġu taħta oġġetti tal-ikel ħalli aħna nkomplu inqasmuhom lil familji foqra għal dan iż-żmien. Tistgħu wkoll tħallsu tagħtu platt sħun lill-familja l-ikla li jagħmel is-santwarju se ssir nhar it-30 ta' Diċembru u għalhekk minħabba il-pandemija mhix se ssir fis-sala imma sejrin nibagħtulhom u neħdulhom l-ikel id-dar direttament. U għalhekk min jixtieq joffri xi offerta biex għal din l-ikla li sejrin nagħtu jista' jpoġġi l-offerta tiegħu il-flus f'dik il-qalb li hemm ħdejn is-siġra, il-qalb tal-karità, tal-ġenerożità. Jew għalhekk nitolbu issa u ngħidu flimkien it-tliet Ava Marijiet il-Omna Marija biex dawn il-familji u dawn il-persuni li forsi jħossuhom minsijjejn jew il-ħajja tagħhom hija mċajpra b'ħafna diffikultajiet, jew hekk nitolbu għalihom ħalli l-mulej jidħol fil-dawn il-familji jagħti l-qawwa u l-kuraġġ u jsibu anke persuni li jistgħu jgħinuhom fid-diffikultajiet tagħhom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.